L-autopsja fuq Mario Gallia li miet f minn il-ġima fil-odu rida istabili xiekk il-feriti gravi l-instabu fuq ras u parti tuħra tal-ġisem tijow setaw xkinu l-kawza tal-mewt qabel wara li taffeċ mit-teksi. Mill-autopsja zda r-rizulta l-raġa l mit kawza tal gravi li ġarrab kem bi-xabba li għala kifu kol bil-fat li taffeċ mit-teksi. Għatfada lissa l-ezamijiet li l-indbatu li barra u l-rizultat taħħom mistenni fil-jiem jewġimat il-leġejjien. Brab ta' il-kas s-sebt li għadda diġa tres u zawġ 22 28 sena mir rabat ta' għawdeċu min Sanġiljan, akkużati fost l li biħse ikkawżaw il qtil ta' galja. L-imputati u mhux muxħatja tal-akkużi mġuba kontrijom. Id-difiza kienet talbet biex l istorja medika tal-vitma titpoġġa fil-kustodja tal-orti biex issa il rizulta il-vitma ma kellux problemi f saħtu Id-difiza talbet u kol biex kemm minħabba l-kondutta nadifa tal-imputati kif u kol minħabba l-istatta konfuzjoni jinsabu fih it-nejn jiġu eżaminati minn psikjatra. Il-kas fil-orti ġi differit għanar il-ġima.